Show me your face, Lord. Show me your face. And then gird up my legs that I might stand in this holy place. Ix-xewqa l-kbira tal-bniedem hija propru li jara. Fil-Vanġelu tal-lum, it-talba li għamlu il-Griegi lid-dixxipli hija l-karba kbira li minna tista' tibda l-evanġelizzazzjoni kollha. Nixtiequ naraw lil Ġesu. Bdejna l-vjaġġ ta' randan fid-deżert biex il-bniedem jiffejsja lilu nnifsu, jiffaċċja il-mostri l-annimali salvaġġi li hemm ġo fih. Tlajna fuq il-muntanja biex minn fuq il-muntanja nisimgħu min hu Ġesu u min huwa aħna, l-identità vera tagħna ta' ulied, id-don li nirċievu propju fil-Magħmudija. Imbagħad morna fit-tempju, il-post li Ġesu jrid jingħaddaf l-ispazju li qed ngħidu li mhux fiżiku imma huwa aħna. Dan it-tempju li tiegħu aħna rridu nsiru parti, Ġesu ġie biex jaqret dak kollu li bena x-xitan, biex ikeċċi dak li qed jieħu dan l-ispazju u jimlih bl-Ispiritu Qaddis tiegħu. Ma trajna l-Nikodemu, id-dixxiplu li min għaref tal-liġi jitgħallem isaqsi. Id-dixxiplu li mill-lejl jgħaddi għad-dawl, id-dixxiplu li jħalli li Ġesu jkellmu fuq li jitwieled minn ġdid. Li jħalli xi ħadd inissel fih il-ħajja l-ġdida. Illum f'dan l-aħħar ħadd tar-randan għandna qudiemna l-Griegi. Fil-Vanġelu jibda bil-maġi, bil-pagani li qegħdin jippruvaw ifittxu fejn hu dan is-sultan li twieled. U llum nispiċċaw bil-Griegi, bil-kultura, b'dawk li jafu, b'dawk li għandhom il-filosofija, bid-dinja teknoloġika ta' dak iż-żmien li qed tfittex tara min hu Ġesu. Hija propju din ix-xewqa li minna tibda tfittxija biex infittxu aħna wkoll min hu dan Ġesu ta' Nażaret. Hemm ħafna modi kif wieħed ifittex u hemm ħafna modi kif wieħed iħares. Erodi wkoll xtaq jkun jaf min hu Ġesu, imma għal fini u raġunijiet oħra. Zakkew ukoll tela fuq siġra biex jara min hu Ġesu u minflok ura lil Ġesu kien Ġesu li ra lilu. Għandna nies fil-Vanġelu l-Ami ta' Ġeriko wkoll jibda jgħajjad għax jixtieq li jara lil Ġesu u li jħalli dan id-dawl jagħmlu dixxiplu baqa' miexi warajh, il-ħallih fuq is-salib jaraf min hu Ġesu għax hemm żewġ modi, hemm mod kif tilmaħ u mod kif tara. Bil-Griku ukoll hemm żewġ kelmiet, hemm mod li tilmaħ imma hemm mod profond li inti tara. U x'ħin tara? X'in jidħol dan id-dawl? X'ħin jaqgħu minn għajnejk dawk il-qxur bħalma waqgħu mill-Apostlu Pawlu fit-Triq ta' Damasku, fil-mument li qama, fil-mument li daħal fid-dlam, Pawlu seta' jerġa' jibda jara. Ix-xogħol tad-dixxipli bħalma llum kellna lil Filippu u lill-Andre immorru għand in-nies u waslu għan Ġesu, inwaslu din xewqa profonda għan Ġesu. Dan huwa żmien tar-randan, dan huwa żmien ta' dawn l-eżerċizzji, dan huwa żmien tal-ġimgħa mqazza li ħanibdew għall-ġimgħa d-dieħla. Hija propju li aħna bħala dixxipli inqajmu fl-oħrajn din ix-xewqa nixtiequ naraw il-Ġesu. Propju biss min għandu x-xewqa li jsir jaf min hu Ġesu li jista' jibda dan il-vjaġġ. Ġesu għal dawk li jixtiequ jimxu warajh joffrilhom itinerarju li prattikament ħawadhom. Ġesu minflok jifraħ jew jagħmel suċċess, Ġesu jitkellem fuq il-qamħa li tmut, li hemm bżonn tindifen. Ġesu jibda jitkellem fuq il-misteru tas-salib huwa biss meta bin il-bniedem jintrefa' il fuq mill-art li jiġbed il-bnedmin kollha lejh. Il-ġimgħa l-oħra smajna lil Nikodemu li qiegħed ikellmu proprju fuq is-serp li ntrefa' fid-deżert.
Illum qed nitkellmu fuq Ġesu li jitkellem li biex il-bnedmin jarawh, biex il-bnedmin litteralment jippenetraw fil-viżjoni tiegħu, hemm bżonn li l-Alla ma jibqgħux jaraw biss bħala l-Alla tal-Griegi, iż-Zeus, l-Alla li jikkontrolla kollox. Imma hemm bżonn li jekk iridu jarawh li jkollhom ir-realtà tal-paradoss, ir-realtà li hija biss meta tmut li inti tista' tgħix, ir-realtà proprja tal-mamudija. Aħna ftit nagħtu każ tal-mamudija, ma l-mamudija huwa biss meta tmut il-ħajja l-qadima li tista' titwieled ġo fina il-ħajja l-ġdida. Meta aħna nsibu ħajja oħra, il-ħajja tal-ulied. Meta aħna nindunaw li l-Mulej Ġesu jrid li aħna wkoll nidħlu f'dan il-misteru, id-dinja hija mġenna u l-ħajja issir enigma għal ħafna nies għax qatt ma ġew evanġelizzati, qatt ma wasal lilhom din l-aħbar li proprju f'dan il-paradoss ta' mewt li titwilet il-ħajja. Għalhekk l-ewwel sinjal li rċieva n-nisrani bħalma rċevejna aħna fir-Randan u li jimmarkawna rasna bis-salib. L-insara kienu fissati li jimmarkaw kull imkien bis-salib, l-artali, il-ħwejjeġ tal-qassisin, id-djar tagħhom, għax kienu jemnu li dan is-sinjal isir is-sinjal vera tar-rebħa, mhux sinjal fiżiku. Imma f'din il-mentalità, f'din il-loġika l-ġdida biżżejjed għad-dixxiplu jekk jisir jixbaħ il-imgħallem tiegħu. Huwa proprju l-aħħar ħadd qabel ma niċċelebraw il-ġimgħa imqazza. U f'dan l-aħħar ħadd għal darb'oħra qed tiġi mogħtija lilna stedina, qed jiddi qudiemna dak li n-nies normali jaħbu, is-salib. Pawlu fl-ittri tiegħu jitkellem ħafna fuq dan is-sens qawwi tas-salib li għall-Lut huwa skandlu, għall-pagani huwa bluwa, imma lina li nemmnu jsir is-sigriet tal-univers, isir il-qawwa ta' Alla. Fil-ġimgħa l-kbira l-Knisja ħadd tpoġġi qudiemna propju is-salib, aħna nadduraw dan is-salib, mhux għax is-salib jew id-tbatija fiha nfisha għandha din il-qawwa li tbiddilna. Imma min ta' ħajtu għalina fuq is-salib, min jidħol f'din il-loġika, min jgħix din ir-rabta, min f'daqqa il-ħin il-ħajja tiegħu tinbidel x'ħin tidħol u tiġi mlaqma ma' din is-siġra l-ġdida. Ħuti aħna għamilna mixja twila. Nikodemu ikellmu fuq il-ħajja l-ġdida li għandu bżonn jitwieled mill-ġdid. U lilna għal darb'oħra jgħidilna li jekk tmut il-ħajja l-qadima, il-psike, l-ego, the false self li aħna kollha għandna, tkun tista' tħalli spazju biex titwieled il-ħajja l-ġdida, iż-żoe, il-ħajja fl-ispirtu, in-nifs il-ġdid. Għalhekk Pawlu jgħid jeħtieġ nara flilu u l-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, jeħtieġ insir nixbħu fil-mewt biex jirnexxieli nikseb il-ħajja. Aħna minna vjaġġ. Jien kuntent li għamiltu magħkom, anke jekk permezz ta' dan is-sit. Imma aħna nixtiequ ħafna li qabel ma tidħol għall-ġimgħa mqazza, inti wkoll tesperjenza kemm hu sabiħ li dduq il-mulej. Kemm hu sabiħ li tagħmel dan il-vjaġġ mid-deżert ta' ħajtek fejn tiffaċċja r-realtà. Titla' fuq il-muntanja fejn tirċievi d-don tal-ulied ta' min hu dan Ġesu. Inti wkoll tħalli l-Alla jidħol ġo fiku jkissel lidu li ħloqt u li ħloqna aħna. Biex bħal Nikodemu aħna wkoll inħalluh iwellidna mill-ġdid u jtina sens ta' kemm sabiħa l-ħajja l-ġdida, kemm sew li qegħdin hawn. U Alla wkoll jinbed ġo qalbna. Dak li nibed f'dawn il-Griegi li nixtiequ naraw lil Ġesu minn perspettiva, minn lenti differenti, jew aħjar. Alla jixtieq li jara lilna. Mhux biex jiġġudikana jew ikisserna, imma biex jerġa' inissel fina dik il-ħajja l-ġdida li rċevejna aħna mill-ilma u mill-Ispirtu Santu. Sant'Agustin u bi kliemu nagħlqu ipoġġi fi frażi mill-isbaħ dak kollu li jien qiegħed nipprova ngħid. Trid toġob lilu? Ma tistax sakemm tibqa' sfigurat. X'tista' tagħmel biex issir sabiħ? L-ewwel ma tridx tibqa' toġbok id-dera tiegħek ta' issa. Imbagħad staqsi lil dak li ħalqek biex jagħtik id-don ta' żbuħija.
dak stess li sawrek fil-bidu ikunu li issa iġeddek. Show